eżis semmija u spettaturi nirringrazzjawkom tal-li naqattu magħna llum. Qegħdin waqt il-Fiera tal-Ktieb organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ġewwa l-kampus tal-Università. U qegħdin issa fil-rokna ħanajdlek tal-Mitzi Books. Il-Mitzi Books li grazzi lilhom jiena u Valentina, il-kollega tiegħi li għandi illum, ħdimna fuq dan il-ktieb li għandna qudiemna li s-sena l-oħra rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-istorjografija, biografika u riċerka. Valentina, għandna ktieb qudiemna tiftakar kemm ħdimna fuqu, jisu bejt l-sin u sentejn ilu. Għaddejna ħafna żmien. Bħalma taf inti kollox beda billi kien nieda dak il-proġett tar-restaw l-Arċipriet tal-Isla, ir-Redentur bħalma nafu jinsab ġewwa l-Isla, kulħadd jaf insomma meta ssemmi Redentur f'Malta, ir-Redentur tal-Isla jiġi f'moħħok l-ewwel qabel kollox. Ir-Redentur li għandu storja interessanti ħafna minnha ħarġet propju waqt ix-xogħol ta' dan il-ktieb u anke mix-xogħol li għamiltu intom bħala restawraturi. Hekk mela Fader Robin l-Arċipriet ħareġ din l-idea tal-bżonn li kien hemm biex ir-restawr isir. Hekk tista' tfakkarna ftit l-istorja min-naħa tagħkom miegħekom ma' Marija Grazza kif kienet bdiet bejn il-parroċċa u l-Atelier del-Restawro l-kumpanija tagħkom? Beda fl-2014, ġifieri kważi ngħidu 7 snin ilu meta l-Arċipriet Fader Robin sejħilna lilu l-kollega tiegħi Marija Grazzi aħna l-kumpanija Atelier del-Restawro biex nagħmlu rapport u studju dwar l-istat ta' konservazzjoni tal-istatwa tal-Redentur. Dan kien importanti biex nifhmu x'inhi l-ħtieġa ta' għala għandu bżonn jiġi restawrat u xi studju għandu bżonn isir. U meta rajnih mill-viċin, indunajna li din l-istatwa kellha bżonn ħafna ta' konservazzjoni minħabba l-fatt li l-istat tal-istatwa ma kienx tajjeb xejn. Tajjeb ukoll ngħidu li l-istatwa hija magħmula minn diversi materjali, hija composite, sculpture, insibu l-karta pesta, insibu l-injam, insibu s-sufra, insibu t-tiben, it-tila, ix-xewk ta' vera. Ġifieri dawn il-materjali kollha flimkien jaqdu l-istatwa imma ukoll bħala proġett ta' konservazzjoni u metodoloġija tkun iktar komplikata minħabba l-fatt li dawn il-materjali għandhom huma komposti minn materjali wkoll diversi u jiddegradaw b'mod divers ukoll. U ridna wkoll nistudjaw kull materjal separatament. Ovvjament kull materjal irid treatment differenti. Eżatt, u treatment differenti wkoll. U l-istudju dam kważi sena, fejn wara ħriġna rapport, sar ukoll studju wkoll tal-ġewwieni tal-istatwa permezz ta' X-rays, saret ukoll analiżi xjentifika flimkien mal-Heritage Malta, kif ukoll maċ-Ċentru Nazzjonali della Riċerka ġewwa Firenze, fejn ukoll ridna naċċertaw ruħna l-ewwel nett li l-ġewwieni tal-istatwa l-istruttura li hemm ġewwa hija fi stat tajjeb ta' konservazzjoni għax jekk dik mhix tajba ma tkunx tista' treġġi s-saffi ovvjament ta' fuqha. Kif ukoll ridna nifhmu wkoll kif bnija l-artist. U l-proġett ta' restawr, dan il-proġett ta' restawr kien importanti ħafna għax kien proġett multidisciplinari għax apparti aħna bħala restawraturi kien hemm ukoll ix-xjentisti magħna, kien hemm ukoll inġiniera, kien hemm ukoll inti li kont l-istoriku tal-arti wkoll fejn ovvjament kellek tagħmel ukoll ir-riċerka dwar l-istatwa għax aħna f'kull proġett ta' restawr, apparti r-restawr innifsu biex nagħtu iktar valur u importanza lill-oġġett. Nippruvaw kemm jista' jkun illi jkun hemm studju għax qabel qasbis konna nafu minnu l-artist u l-istudju u riċerka storika li hija importantissima għax bekk nagħtu iktar valur u importanza wkoll il-proġett. Jiġifieri, ovvjament niftakar naqra snippets minn dawn l-affarijiet li qed issemmi għax jiena kif tiftakar dħalt fl-istorja naqra aktar tard, biss meta kien sar dan l-istudju fl-2014 kont għadni Ruma jien kien baqali sena u nofs oħra hemmhekk. Jiġifieri dan qed ngħidu qabel ma beda ir-restawr propja, sar l-istudju tal-istatwa, ġifieri mhux l-istudju kien parti mill-proċess li beda mar-restawr, kien sar qabel. Qisu biex kulħadd ikun jaf
fejn għandu jindirizza il-xogħol li kien hemm bżonn. Eżatt. U anka waqt, għax għamilna qabel u anka waqt, għax waqt mbagħad tibda tiskopri affarijiet ġodda u. Eżatt, ħansaqsi ħaġa, Valentina, mbagħad isin nirrispondi anke għalija fuq in-naħa tiegħi, però ovvjament peress li aħna irsaqna lejn dan il-proġett li involva kemm ir-restawr kif ukoll dan il-ktieb li għandna qudiemna, isu tnejn rajnija minn lenti differenti. Intom bħala restawraturi, inti u t-tim tiegħek, mu speċjali Marija Grazja li ta' kuljum kienet tkun li isla taħdem. Intom ħdimtu fuq ħafna opri ta' arti, anke opri ta' arti ta' valur artistiku eċċezzjonali u anke oġġetti ta' devozzjoni, mhux ir-Redentur tal-Isla biss huwa devot, ħanajdu hekk. Sewwa, però kif ħassejtukom? Meta avviċinawkom propju l-Arċibrit tal-Isla għal din l-istatwa partikolari. Issa, jiena kulħadd jaf jien minix mill-Isla, illi naħdem l-Isla żmien twil, però ġifieri qatt ma ngħid li mill-Isla x'minix mill-Isla, però ovvjament ċertu simpatija ċertu mħabba lejn il-lokal u lejn dak kollu li għandu il-lokal li naħdem fih. Ovvjament trabbiet biżmien. U jiena illum wasalt tal-konklużjoni, ovvjament minn dak li nara, minn dak li naqra u dak li nisma', dak li jgħidu lin-nies, eċċetera, li ir-Redentur tal-Isla huwa nistgħu ngħidu waħda mill-aktar statwi devoti li għandna Malta. Ġifieri fl-antik kienu ħafna devozzjonijiet, ħafna minnhom spiċċaw fix-xejn jew forsi min kien jippromovihom mietu allura qisha mietet magħhom. Redentur tal-Isla għandu xi ħaġa li qisha żammet. Il-prova ta' żmien tqis ġew is-sentejn meta minħabba s-sitwazzjoni li qegħdin fiha l-purċissjoni ma setgħetx toħroġ. Però sa propju l-2019 meta saret l-aħħar dallu l-purċissjoni, il-folol tan-nies li jkun hemm intom hemm kontu tkunu wkoll. Hekk meta propju hekk intom araftu li fidejkom ħajkolkom il-konservazzjoni ta' statwa daqshekk magħrufa, però fl-istess jien daqshekk maħbuba. Hekk x'ħassejtu intom fikom. U mbagħad ngħidlek x'ħassejt jien meta kont qed nagħmel dik ir-riċerka, ġifieri. Niftakar fil-bidu speċi, niftakar jien saqsejtu darbtej Father Robin jekk hux qed jirreferi għar-Redentur. Għal dak ir-Redentur għax ovvjament bħala aħna restawraturi naħdmu f'ħafna opri kif semmejtu, ħdimna ħafna anke statwi li huma devoti, jew anke kwadri li huma devoti. Imma Redentur għandu xi ħaġa forsi kważi xi kultant iktar speċjali minħabba r-realiżmu kbir tal-istatwa. Kważi dik id-dbatija realistika, fih tidher id-dbatija umana ħanajdu hekk. U kważi b'mod realistiku żejjed. Dik jien niftakar meta kont żgħir. Jien naħseb l-ewwel darba li rajtu Redentur tal-Isla kien fl-2008 meta l-isqof batni saċerdotem kont għaddin qaddes, naħseb dak iż-żmien darba li rajtu. Però il-memorja li għandi meta kont żgħir ir-Redentur tal-Isla tantu sabiħ jekk tħares lejh ibeżżek, dak kienu jgħiduli. U fuq dejjem anke fuq il-ħarisa tiegħu Marija Grazja naf li tkellmet fit-tul u fid-dettall fuq l-esperjenza personali tagħha sena sieħa tħares f'dak il-wiċċ. Li veru naħseb kif qed tajt inti ġandu dik xi ħaġa li tiġbed. Mhux nkun ċar mhux l-istatwi oħrajn m'għandhomx. Sewa però forsi jekk dik l-espressjoni ta' dbatija tant realiżmu reali naħseb li dana. Però jiena nemmen ukoll li fil-passat kienu jeżistu statwi wkoll li kellhom dak iċ-ċerta realiżmu. Il-xi ħaġa pożittiva tar-Redenturi għalli minħabba l-fatt il-devozzjoni kbira li gawda, anke speċjalment wara l-pesta li inti tgħidilna aktar issa fid-dettall fuqha. Dejjem kien hemm il-biża' li tmiss il-wiċċ. Nafu li ħafna statwi Malta ġew miżbugħin mill-ġdid, allura il-fiżjonomija u l-kuluri oriġinali nbidlu. Ir-Redentur avolja kellu ħafna interventi ta' restawr, ma l-interventi ta' restawr l-iktar avanzati sibnihom fuq ix-xar pereżempju, fuq il-libsa, fuq il-blat, fuq l-idej, imma l-wiċċ hija l-iktar parti awtentika tal-istatwa għax jisu kien hemm dejjem il-biża' li xi ħadd imissa u mnalla għax qabel il-konservazzjoni u r-restawr minħabba l-fatt li hija issa professjoni iktar xjentifika qabel kienet issir iktar mill-artisti. Allura l-artisti kif insibu wkoll f'statwi oħrajn kienu jagħtu kuluri ġodda. L-istatwa jagħmlu opra ta' arti tagħhom. Allura jbidluha. Ir-Redentur baqa' autentiku u għalhekk ukoll għandu dak ir-realiżmu kbir li ma nsibuhx f'statwi oħrajn. Allura meta bdejna naħdmu fuq u kien hemm ukoll dik is-sens ta' jisu biża' ma biża' mhux għax nibżgħu immissuh, imma jisu li tant hija statwa devota u mirakoluża li jisek jisna bdejna nibżgħu immissuha. Imma
Ovvjament l-istudju kbir li għamilna qabel u fimnija ġifieri fid-delta ħafna ħafna wkoll biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar nkomplu l-proġett. U bħalma taf issa biex niġu aktar qisu kif beda jifforma dal-ktieb. Ħanajdu aħna redentur tal-isla qiegħed fl-oratorju tal-Kurċifiss. Tajjeb, però nafu wkoll minn ħaġa li jafa kulħadd kull min jidħol f'dan l-oratorju jidħol l-ewwel qabel kollox biex jinvesta redentur. Hemm Kurċifiss antiki ieħor dak li hemm faċċata li wkoll antik sabiħ ħafna kien devot ukoll bir-riċerka li għamilna hekk ħareġ. Però llum il-ġurnata kważi nistgħu ngħidu 95% tan-nies li jidħlu fl-oratorju tal-Kurċifiss jidħlu ħabba redentur. La darba redentur, peress ma kienx qiegħed f'postu, ħabba x-xogħol li kien qed isir ta' restawr. Ix-restawr xar hemmhekk stess bħalma naf fis-sakristija ta' wara, però qisu ma kienx hemm dak l-aċċess kontinwu għan-nies jitlu x'in iridu. U minħabba fek l-Arċipriet kien ħadek l-okkażjoni biex flimkien mal-kuratur tal-Knisja, Sur Ġino Parnis, anka isir ċertu tindif anka sbarazzar tal-erja skolla tal-oratorju. U minn hemm ninstabet dik il-kaxxa. Jiena di ħaġa tal-kaxxa di inħobb nirrepetiha għax il-kull min semmejt dak iż-żmien li nstabet kaxxa kollha dokumenti, kulħadd qal li naħseb mort taqra xi ktieb tal-ħrejjef. Però r-realtà dik kienet għamil li fix-xogħol tal-iżbarazzar instabet din il-kaxxa kollha dokumenti kważi qed naqraw ġifieri leġġenda, kważi storja. U niftakar ukoll li kien bis-sem tagħkom li l-interessi tpoġġa fuq dawk id-dokumenti għax jien għadni niftakar sal-lum, ġifieri kien ma nafx hekk hux inti u Fadi Robin xi ħadd kien qalli mmur sal-istudio dak iż-żmien kontu għadkom il-Mosta wara l-Knisja. Għax hemm xi dokumenti u jidher li hemm affarijiet interessanti ħafna fihom. U jien niftakar kont ġejt dakinhar u kien hemm Rebekka, ma nafx hekk għadix taħdem magħkom dal-aħħar rajta fuq Facebook għax bdiet penġi. U Rebekka insomma li kienet qiegħda tnadda fil-ktieb u kienet anke ħadet nota ċerti postijiet fejn tissemma il-bajolazzjoni, niftakar il-bajolazzjoni, kienet il-bajolazzjoni x'inhi, niftakar. U inti niftakar kontet li peress li inti għandek anka araba li huma Taljani, se xi bajolare tfisser propju li twieżen xi ħaġa, li żżomm xi ħaġa fuqek. Allura hemm qisna bdejna nagħmlu s-somom. Sewwa, u niftakar xi waqt għandi ritratt propju ta' dakinhar meta kont ġejt. Rebekka qiegħda turini u jien qiegħed nara. U niftakar kont qed tilha bit-Taljan peress jgħidilna credo che abbiamo trovato la punta di un iceberg. Niftakar dak il-kliem, sibna l-ponta ta' iceberg. Wara li kien sar it-tindif neċessarju l-fumigazzjoni ta' dawk il-kodba, niftakar li konna diskutejnija kemm inti ma' Fadi Robin, naħseb inti kont l-ewwel waħda li kont semmejtilu. U mbagħad anke jien kontetlu naħseb tkun idea tajba li jekk ħassir xi riċerka tiġi pubblikata. Ija, kważi mill-bidu tal-proġett. F'kull proġett li nagħmlu nippruvaw nippubblikaw biex dak li aħna nsibu studjajna jiġi ukoll il-ħaġa qisu li għandha sabiħ dal-ktieb li minn proġett ta' pubblikazzjoni ħed kellu jkun iċċentrat aktar fuq ir-restawr li sar, ir-rapport tax-xogħol li sar. F'daqqa waħda dan sar ir-rapport tax-xogħol li sar flimkien ma' rapporti ta' professjonisti minn diversi areas u kellu dik il-parti storika, il-parti tal-background li għamilha Dr. Alessandro De Bono minn hawn insellimlu wkoll li wkoll tagħna background tajjeb ħafna tal-kuntest artistiku ta' Malta tas-seklu 18 u anke xbija ta' Kristu li qed iġorr is-salib minn fejn ġiet minn Algardi, eċċetera. U mbagħad kien hemm dak l-artiklu tiegħi 80 paġna minn dak il-ktieb fejn qisu qed jibni l-istorja li ma kienx magħrufa jew li kienet intesiet għax la kien hemm id-dokumenti xi darba jew oħra kienet magħrufa. U jien naħseb hekk dik kienet naħseb mill-memorji li għandi l-isbaħ ħaġa dik kien il-mument meta ddeċidejna li jinħoloq dal-proġett konsegwenza tar-restaw li kien qed isir. U minn hemm niftakar bdiet qisha ġrieda kontra żmien. Tiftakar il-ktieb kellu joħroġ ċertu żmien u mbagħad ipposponejna għax jien kont għaddim għall-stage. U mbagħad kien nipposponu ftit aktar għax ma nafx kien inqala fl-aħħar fażi tar-restawr, niftakar kien hemm bżonn naqa' prolongazzjoni oħra. Però ġiet tajba xi mbagħad konna inawgurajnih propju f'Marzu bħal dax-xahar. Sena wara r-restawr. Eżatt, sena wara li kien sar ir-restawr fl-2019. Konna le, fil-2019 il-Redentur naħseb kien fl-2018 konna fl-2018 inaugurajna r-Redentur. U mbagħad fin-19 sena wara kien sar il-ktieb. Eżatt. U jien niftakar, kienet biċċa xogħol kbira jiena bħalma tafu speċi jiena hawnhekk l-Università nagħllem it-tagħlim tal-Knisja u l-patroloġija, l-mistriet tal-Knisja, m'iniex espert
la fl-arti u laqqas jien espert fir-riċerka b'mod xjentifiku. Però f'daqqa waħda sib qudiemi din il-kaxxa kollha dokumenti antiki għall-grazzja tal-Alla ħafna minnhom kienu preservati tajjeb ħafna, ma kienx hemm kamla u dal-affarijiet, jiġifieri. Kien hemm xi infestazzjoni. Infestazzjoni żgħira, però ma kienx hemm isu ma kienx hemm partijiet li l-karti tant kienu mikulin. Li ma stajniex naqrawhom. U niftakar l-ewwel ktieb li kont rajt għadni niftakar kien il-Libro Mastro A, niftakar, però il-B u C ma sibnihomx, il-Libro Mastro A bis-sem. Li kien qisu id-djarju ħansejjaħlu hekk tal-Fratellanza tal-Kurċifiss. Fratellanza tal-Kurċifiss li isla kienet waqfet propju fl-1715, issa dik ukoll biċċa informazzjoni ġdida li ħarġet minn din ir-riċerka. Twaqgħet fit-tex xi ħaġa mbagħad. Konna nafu li fil-bidu tas-seklu 18 twaqfet din il-Fratellanza, però il-kontijiet tal-ewwel minuti li ttieħdu, l-ewwel handing overs li kienu saru, l-ewwel kontijiet li tħallsu, dawk kollha jippuntaw għas-sena 1715 f'Novembru. Jiġifieri dawk id-dokumenti wkoll aċċertawna s-sena li fiha twaqfet il-Fratellanza. U niftakar dan il-Libro Mastro kien isu djarju tajjeb minn sena l-oħra kien ikun hemm l-inventarju tal-affarijiet li qegħdin jingħataw mill-prokuratur il-qadim għal-ġdid. U kien hemm ukoll il-lista tal-membri. U niftakar anke l-ewwel ħares niftakar meta bdejt naqra l-ewwel darba li sibta il-kelma b'violazzjoni l-1715 proset bomba sibna d-data. Però mbagħad ir-riżulta li ma kienx irridentur li għandna llum. Sewwa, u minn hemm dit toħroġ l-istorja l-oħra, speċi jissemmew irjus u saqajn u jdejn u ħwejjeġ u msiemer u ċappetti. Hemmhekk tibda tifhem li dan kien hemm sett ta' manikkini li ma kinux statwi fissi kif nifhmuhom illum. U anke dak jispjega għalfejn l-oratorju fil-bidu ma kellux sakristija. Għax ma kellux bżonn l-ispazju fejn tpoġġi l-istatwi għax jekk għandek statwa tista' żarma. U kienu jkun hemm ukoll. Eżatt, kull sena kemm tħallas dak li ramhom u li żarmhom, mela jiżarmaw kienu, seċi kaxxa daqshekk, itfa' kollox fiha u tfa' ħarrok ix-xun. Dak il-Libro Mastro mal-ewwel hekk beda jikxef jitfa' dan id-dawl fuq żona li kienet kompletament mudlama, għax dan ħadd qatt ma semma li fl-isla kien hemm sett ta' manikkini qabel l-istatwi li kien għamel ir-riżulta ta' Saverio la Ferla fis-snin 40 tas-seklu 18. U barra minn hekk imbagħad mument sabiħ ieħor kien meta bdejt eżempju rajt il-Libro Mastro kull sena x'qiegħed jingħata minn kumitat Alta Warajħ. U mbagħad meta bdejt naqra l-kotba tal-kontijiet, tibda tqabbel dan huma l-kontijiet ta' dawk l-affarijiet li saru ġodda hemmhekk u li hemmhekk imbagħad anke ħarġu xi ismijiet ta' xi nies li ma konniex nafuhom u anke pereżempju l-ewwel redentur li kien hemm jgħidlek kemm kien sewa s-salib biex sar ir-ras u l-idejn u s-saqajn kemm kienu swew u anke kemm kien hemm imsiemer biex jibqa' wieqaf. Letteralment kien jidħol f'daw it-tip ta' dettalji u mbagħad anke il-kulur tal-ilbiesi li kien ikun hemm it-tip ta' xar li kienu jużaw għall-figuri nisa. Eżatt. Dak ukoll dak kien mument sabiħ ħafna, però hekk mill-memorja li għandi naħseb li sbaħ mument kien propju lejn l-aħħar li imnalla posponejna darbtejn, sewwax niftakar fl-aħħar net kont sib dik il-paġna li fuqha kien hemm miktub Mastro Saverio la Ferla tħallas tali ammont biex għamil dawn l-istatwi. Sewwa. U qiegħda miktuba hemm violazzjoni imqassra, forsi għalhekk ma konniex indunajna biha qabel, u niftakar ma dik kienu saru kien sejdi l-Kurċifiss tal-Vara l-Kbira fl-istess sena u l-Kristu tal-Ort u l-Veronika li ma diġ teżisti illum. Jekk niftakar li kien mument sabiħ ħafna. Meta għadna dawk l-affarijiet. Sirna nafu minnu għax tagħti iktar ukoll valur anke valur ta' dak l-istatu. U mbagħad mela eventwalment mela wasalna biex nagħmlu dal-ktieb, Valentin. Issa diħan saqsejx ġi vera ma nafix issa. Naturalment intom kull meta tagħmlu restaw konservazzjoni ta' xi ħaġa dejjem tagħmlu r-rapport. Ekku hija l-prassi kif suppost. Però meta intom kontu qegħdin tippreparaw il-kapitlu tagħkom intom Marja Grazzja, approachjajtu il-materja b'mod naqra differenti fis-sens. Ir-rapport li tajtu lill-arċipriet tax-xogħol li sar huwa l-istess kliem li għandna jew għattu attenti li mbagħad tpoġġuh fi stil naqra aktar li jista' jinftiem minn mhux espertux.
Eżatt, meta ġejna biex nagħmlu ċ-chapter tagħna fatt kol anke tkellimna ma' Joseph Mizzi. Minħabba l-fatt l-esperjenza wkoll li għandu u jafu wkoll il-readers kif jipperċepixxu l-kodba. Ġejna motin il-pariri li ovvjament nżommu il-kitba teknika, ġifieri peress li kien hemm ħafna dettalji tekniċi u xjentifiċi, dawk importanti li jinżammu għax ovvjament min jaqrah se jaqrah anyone il-ktieb, ġifieri kemm nies li mhumiex fil-fil tar-restawr tal-arti u tax-xjenza u anke nies li huma fiha. Ġifieri importanti wkoll li aħna lan tagħna kien illi nedukaw ukoll in-nies kemm importanti llum il-ġurnata li f'interventu f'proċess ta' restawr isir studju kif suppost. U dak ukoll ġie apprezzat ukoll ħafna min-nies fejn ukoll qalulna kemm kien hemm dettallu, kemm kien hemm studju wkoll biex ukoll ħriġna wkoll ir-riżultat li naraw illum. Però ir-rapport li aħna tajna l-parroċċa huwa differenti fil-lat li l-ewwel nesem ħafna aktar dettall minn dak li hemm fil-ktieb, għax ovvjament il-ktieb irid ikun ammont ta' ovvjament words li aħna stajna. U anke ma jridx ikun il-wis, naħseb jiena n-nies li il-wis ukoll irid ikun flowing ukoll, però biex rapport tekniku ta' ilbu wkoll f'chapter ta' ktieb li ġifieri ktieb li jista' jixrih kulħadd, kienet ukoll sfida anke mill-lat anke ta' ritratti kif it-tip ta' ritratti li rridu nażlu biex il-tekst ikun jista' ukoll jinftiem u jkun abbinat ritratt u minna ukoll nirringrazzja wkoll il-Joseph Mizzi minħabba l-fatt li kienet ukoll sfida għalih biex ħdimna dan il-ktieb flimkien minħabba d-dettall kbir ukoll li kien fih. Però aħna ovvjament sodisfatti immens u tajjeb ukoll ngħidu li dan l-ewwel ktieb Malti fejn ta' restawr ta' statwa fejn hemm rapport ukoll tekniku, nispjegaw ukoll eżattament sar anke l-proċess ta' restawr li wkoll ġie ukoll jisu minsuġ mal-istorja u l-ikonografija u dak li kien qed jiġri wkoll fi żmien li dik niftakar li kienet issemmiet anke fuq il-portals tal-medja u tal-aħbarijiet li dan huwa l-ewwel ktieb tax-xorta tiegħu ħanajdu hekk li ġie ppubblikat fejn jiġbor il-rapport professjonali ta' restawr u konservazzjoni li saret. Anka dawk l-appendices niftakar ukoll kien hemm min u kien saqsa ħafna min kien mhux saqsa min faħħarhom il-fatt li kien hemm anke appendices speċifiċi fuq ċerti temi. U li anke mbagħad kien hemm il-parti storika ġdida u diskoperti li saru relatati u anke il-fatt li kien hemm iċ-chapter ta' Sandro De Bono li jagħti il-kuntest. Għax dan eżempju li għandu tajjeb dak il-ktieb jekk ikun xi ħadd li m'għandux idea ta' arti tal-istorja tal-arti, jekk ħajjieħdu f'idejh, jista' ħanajdu hekk ħajkollu stampa ċara il-kapitlu ta' Sandro De Bono ta' espert ta' arti li hu, ovvjament jagħti background tajjeb ħafna li jpoġġik fl-ambjent neċessarju biex inti tifhem x'hemm wara. U inti semmejt il-Joe minnhom Joe jiena niftakar għajt impressjonat il-paċenzja li kellu, jiena ġili ħdin fuq xi ktieb żgħir tiegħi b'nadi oħra ġifieri, però meta tkun sempliċement awtur wieħed u l-pubblikatur, jinqalgħu nuqqas taqbil kultant mela le, imma jsek dejjem one to one. Meta jkollok daqqa waħda tlieta min nies qed jaħdmu miegħek, jien naħsibha mod, Sandro jaħsibha mod ieħor, inti taħsibha mod ieħor u ta' xogħlu jaħsibha mod ieħor mill-esperjenza li għandu. Il-ġew niftakar kont nammeraħ ħafna kif kien jirnexxielu b'xi mod jew ieħor isib ftehim għax qasir qed ngħidlu kompromess, u kien isib ftehim għax kulħadd kien jaqbel kif ħajimxu l-affarijiet anke meta nqalgħu forsi xi mistoqsijiet xi diffikultajiet żgħar fuq il-proċess sħiħ insomma. Jien niftakar naħseb li sbaħ ħaġa jien din naħseb li sbaħ memorja li għandi minn din l-esperjenza li waslet għal rebħa sabiħa mbagħad fl-aħħar ħadd minnha ma kien jistennija. Naħseb li sbaħ esperjenza kienet id-disponibilità li kien hemm ta' kulħadd. Eżatt, ħdimna kollha flimkien. Għax inti niftakar kull meta kien ikun hemm xi dettall interessanti li joħroġ mir-restawr kont tibgħat li email jew iċċempilli. Jien meta nsib xi ħaġa relatata nibgħatilkom. U anke Sandro wkoll jiena niftakar ma' Sandro kważi tad-daħk din imma Sandro niftakar l-ittwal diskursati li kienu kolli miegħu kienu bil-lejl. Tajjeb għax kienu kun kważi sarih nidħol norqod xi 10 jew 11 u nidħol fuq il-social media insomma u nara li Sandro qiegħed online, nibgħat l-messaġġ nista' nċempillek u jweġibna nċempillu nagħmlu xi sigħata filgħodu niddiskutu. U anke Sandro, Sandro wkoll I mean jiena niftakar l-ittwal diskursati li kienu kolli miegħu kienu bil-lejl. Tajjeb għax kienu kun kważi sarih nidħol norqod xi 10 jew 11 u nidħol fuq il-social media insomma u nara li Sandro qiegħed online, nibgħat l-messaġġ nista' nċempillek u
U dejjem ġifieri Sandro dejjem kien ikollu dak l-aspett isma' jekk l-affarijiet huma hekk ma jistax ikun li r-raġuni propri kienet din. Ta' minta xu ovvjament li huwa Għandu esperjenza twila eżatt ta' ħafna aktar kif żviluppat l-arti u ċerti temi komuni li kien ikun hemm, ovvjament jasal biex jinterpreta anke li joħroġ l-ipoteżijiet tiegħu. U niftakar Sandro kien ħareġ b'ipotesi li qiegħda fil-ktieb ukoll li lilha kienet laqtitni immens. Għal jista' jkun li waħda mir-raġunijiet għalfejn din l-istatwa hija daqshekk devota għal din l-istatwa b'xi mod ieħor kien qiegħda ċċedi naqra, jiġifieri qed ngħidu qabel ir-restawr li sar fl-1900 bejtu ieħor. Fatt taħt sibna tunika l-antika li kienet kollha miksura kważi. Sandro niftakar kien qal jista' jkun li n-nies qisu kienu jaraw din l-istatwa la darba qiegħda ċċedi naqra qiegħda titbaxxa. Tajjeb u fil-fatt jekk tqabbel ir-Redentur ma' redenturi oħrajn, eżempju ta' Karlo Darmanin li saru fuqu, tal-isla qiegħed aktar baxx, l-oħrajn qiegħed aktar wieqaf. Jiġifieri probabbilment Karlo Darmanin jiftakru kif kien meta kien aktar wieqaf. Sandro niftakar kien qalli forsi il-fatt li kien qed jitbaxxa qisu dak kien li qisu lin-nies ġelhom jaħsbu li dan huwa qed joqrob lejhom. Ta' fin qisu qed isir dejjem aktar qrib tagħhom. U għal forsi dak kien il-raġuni għalfejn gawda daqshekk devozzjoni. U qed ħares lejhom, għax ukoll fl-istudju rajna li wkoll hemm statwi oħrajn ta' Redentur, anke barra minn Malta, speċjalment l-Italja li ma jdullux Redentur imma Kristo che cade sotto la croce, li m'għandux dak il-kontatt man-nies, u naħseb hija xi ħaġa oħra li qed tgħid inti li tiġbed ħafna wkoll il-devoti. Eżatt. U kienet dana, kienet naħseb jiena kien insight interessanti ħafna dak ta' Sandro. U anka ġifieri fuq il-forma, anka fuq il-support li kif ħadimlu s-support Karlo Darmanin biex jiserraħlu idu. Sandro ġi kien tagħna background tajjeb ħafna. U jien nerġa' ngħid kien jiskantani d-disponibilità li kien ikollu f'nofs ta' lejl biex niddiskutu. Darba minnhom niftakar. Għax hemm il-passjoni wkoll. Għax tajjeb ngħidu l-awturi kollha li ħadmu fil-ktieb. Kulħadd għandu l-passjoni. Il-passjoni kieku żgur ma kienx joħroġ. Eżatt. Dir-riżultat. U wkoll interessanti li nsejna nsemmu fil-bidu hemm iċ-chapter ukoll jew l-introduzzjoni ta' Father Robin fejn hemmhekk interessanti li jispjega eżatt aktar id-devozzjoni. Il-devozzjoni ma kif ukoll il-proċess kollu biex ukoll wasalna r-restawr kif ukoll fl-aħħar nett tal-ktieb li hija triq twila li min jixtri l-ktieb ikun jista' fil-bidu jaqrah u jifhem ukoll u japprezza kemm hemm xogħol biex tasal għall-proġett u kemm hemm responsabilità anke min-naħa tal-parroċċa biex tasal ukoll għall-proġett bħal dan. Eżatt, aħna mbagħad għandna bħala parroċċa konna ġa għamilna konna ħadna l-pre-orders, jiġifieri għal-mixta, għax konna nafu li ktieb bħal dan ħajġbed ċertu interess minħabba kif qed ngħidu l-importanza tal-istatwa. Ovvjament meta inti tkun wett li ħad toħroġ ktieb imbagħad ċerti deadlines se tiżommhom. Dik importanti, però anke meta kellna nipposponu in-nies kienu understanding ħafna ġifieri minn daqshekk ma kellniex problema. Hekk l-aħħar ħaġa x'kienu l-elementi li taħseb inti Valentino mbagħad ngħidtiha jiena l-elementi li waslu biex dal-ktieb rebaħ. Inti x'taħseb li kienu? Apparti l-passjoni li ġa semmejt. L-ewwel nett kif għedna diġà li huwa l-ewwel ktieb tax-xorta tiegħu, ġifieri li semmejna qabel. Imma anke min jixtri u min jaqrah jidher is-serjetà kbira, ġifieri li hemm u d-dettall u r-ritratti u l-ritratti tajb insemmu wkoll il-fotografu. Il-fotografu Joe Borch li kien jidhil dan kien wieħed mill-aħħar proġetti kbar li għamel, anke meta kien għamel dik is-section kif kien qabel u kif ġie issa. Eżatt, hemm il-fotografija ġifieri li tara d-dettall u mbagħad aħna min-naħa tagħna mill-kumpanija tal-Jeda Restawro provdejna wkoll ritratti ta' waqt ix-xogħol u d-dettalji illi meta inti tara l-istatwa ċerta dettalji sfortunatament ma tkunx tista' tarahom għax tarahom at a distance. U speċjalment il-kontenut u r-riċerka kollha li kien hemm il-grupp ta' awturi anka l-importanza anka tagħhom. Ġifieri naħseb kollox ma kollox li dan kien ktieb li kien avolja aħna ma stennejniex kien ħaqqu wkoll jirbaħ. Ekku. Jiena naħseb waħda mir-raġunijiet naħseb jiena għalfejn rebaħ dal-ktieb għax naħseb jiena kulħadd l-aqwa tiegħu fih. Fisens kemm intom bħala restawraturi apparti minn tajtu l-aqwa tagħkom waqt ix-xogħol, però anke li taraw li x-xogħol li għamiltu jkun preżentat b'mod li kulħadd jista' jifhmu. Jien ngħid għalija jibqgħid ngħidha dik saxi biex qrajt dawk id-dokumenti kollha madwar 2000 paġna ta' manuskritti għarraq ta' għajnejja. Bqajt ngħidha.
Però naħseb appuntu il-dedikazzjoni u I gave my best li niddubita li f'ħajti nittama li nippubblika affarijiet oħrajn, però niddubita li ħajkolli xi ħaġa tal-kalibru. U barra minn hekk naħseb jien anka x-xogħol kollu li sar minn wara mill-Arċipried mod speċjali u anka minn Joe li wkoll they gave their best u anka Sandro li mill-ħin limitat li għandu minħabba diversi impenji sabilna l-ħin li tina kapitlu tajjeb ħafna li jippreżenta kollox. U naħseb jien hekk biex nagħlqu Valentina sabiħ li inħarsu lura hekk lejdi l-esperjenza u naħseb jiena apparti milli inħeġġu li n-nies japprezzaw dat tip ta' kodba, l-lum joħorġu ħafna kodba ta' dat-tip hekk. Seċi ikunu nies anke naħseb li japprezzaw l-arti u x-xogħol li jsir favur l-arti. U l-aħħar ħaġa min jixtieq dan il-ktieb jista' jidħol fil-paġna tal-internet tal-Mizzi Books jew tal-Klabb Kodba Maltin u l-ktieb isibu għal-bejħem. Għad baqa xi kopji, ma baqax ħafna ġifieri minn għandu jixtieq. 500 kopja biss. 500 kopja biss konna nagħmlu kollha numerati. U kull min huwa mħajjar inħeġġuh li ifittex jixtieq qabel ma jispiċċaw. Tajjeb aħna nirringrazzjaw lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u ma speċjali lil Joe Mizzi li stedinna tal-li tagħna l-opportunità matul din il-kampanja online ta' Fiera tal-Ktieb li qiegħda ssir fl-Università li jkollna ċans nitkellmu fuq il-memorji tagħna ta' dan il-ktieb rebbieħ li naħseb għalina il-koll kemm aħna kien achievement kbir ħafna.